L-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Illum il-ħamis wara il-festa ta' Trinità Qaddisa l-Knisja diversi partijiet tad-dinja tiċċelebra l-festa tal-ġisem u d-demm imqaddes ta' Ġesu Corpus Domini aħna niċċelebraw il-ħadd li ġej. Imma peress li nistgħu nagħmlu qudiesa votiva xtaqt li anke llum nagħmlu qudiesa votiva tal-Ewkaristija mqazza. Ninaqdu ma' diversi parroċċi li għamlu il-purċissjoni ta' Corpus illum u niġġeddu fil-fidi tagħna fil-preżenza ta' Ġesu bil-ġisem, bid-demm, bir-ruħ u bid-divinità fil-ħobs u l-inbit li jinbidlu fil-ġisem u d-demm imqaddes tiegħu fil-misteru ħaj tal-Ewkaristija. Aħna l-isfijiet il-ħadd li ġej inħabbru li il-qudiesa tal-ħadd hija stedina miftuħa l kulħadd tieqaf ukoll id-dispensa li konna minna minħabba l-Covid u għalhekk nitolbu mill-lum stess biex il-poplu tagħna jilqa' din il-kelma li hija stedina li jagħmel Ġesu. F'kull qudiesa ngħidu ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tat-tieġ tal-ħaruf. Ħenjin. Mela mhux dwejjaq din. Ħenjin dawk li huma mistiedna. Aħna tinfakru propju f'messaġġ pastorali li nqara s-Sibt u l-ħadd li ġej propju fil-festa ta' Corpus, propju f'din il-beatitudni, f'din l-istedina. Ejjew nitolbu maħfra l-Alla ta' kemm il-darba smajna din l-istedina u bisu ma smajna xejn. Ta' kemm il-darba forsi il-partiċipazzjoni fil-qudiesa kienet ta' bil-fors, allura ta' dwejjaq għalina u għal-ħadd ieħor. Imma nixtieq nitlob maħfra wkoll għalina s-saċerdoti ta' kemm il-darba aħna iċċelebrajna l-Ewkaristija b'nuqqas ta' fidi jew bit-traskoraġni. Il-Mulej jeħenna lina, jaħfrinna u jagħtina l-ferħ li kellna dikinhar tal-ordinazzjoni saċerdotali tagħna. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla int temmejt l-opra tal-fidwa tal-bniedem bil-misteru tal-għajt ta' ibnek il-waħdini. Aħna u nħabbru b'qalbna qawwija l-mewt u l-qawmien ta' Kristu imġedda fil-misteri qaddisa. Nitolbuk biex fit-tiba tiegħek tkartar dejjem fina l-frott tas-salvazzjoni tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Tobit. F'dak iż-żmien daħlu l-medja u kienu qrib ekbatana. Meta Rafel qal liż-żagħżugħ: Hija Tobija. Hawn jien wieġbu, qallu Rafel:
Jinħtieġ li l-lejl nadduh għand Rawel, qarib tiegħek li għandu bintu jisimha Sara. Kif daħlu f'ekbatana Tobija qal lil sieħbu: Hija Azarija, ħudni dritt għand qaribna Rawel. U ħadu għand Rawel u sabbuh bil-qiegħda fil-bib tal-bitħa u sellmulu huma l-ewwel u hu qalilhom: Slim sħiħ għalikom ħuti, wasaltu sewwa qawwijin u sħaħ. Meta nħasslu u ndafu għadu għal-mejda u Tobija qal lil Rafel: Hija Azarija, għajt lil Rawel jagħtini b'marti lil kuġinti Sara. Rawel sama dan il-kliem u qallu: Kul u ixrob u għaddi l-lejl kuntent. M'hawnx bniedem ħliefek li għandu dritt li jieħu l-Sara binti Aziz hija. Lanqas jien ma nista' nagħtiha lil ħadd ieħor ħlief lilek, għax int l-eqreb lejja. Imma nħoss li għandi ngħidlek is-sewwa ibni. Diġà tajta lil 7 irġiel oħra minn ħutna u kollha mietu dak il-lejl stess li resqu lejha. U issa ibni kul u ixrob u jagħmel il-mulej. Wieġeb Tobija: Ma niekol u ma nixrob xejn hawn ġew qabel ma tkun irranġajt dik l-affari tiegħi. U Rawel wieġbu: Hekk nagħmel, nagħtiha lilek skont il-liġi tal-ktieb ta' Mosè. Is-sema stess għataħħa li nagħtiha lilek. Ħu lil oħtok. Min issa l-qudiem int ħuha u hi oħtok. Tiegħek hi millum il-qudiem għal dejjem. U sit is-sema jagħtikom ir-risq il-lejla ibni. Iħenna likom u jagħtikom is-slim. Rawel sejjaħ lil bintu Sara u meta ġiet ħadilha ida u ta' lil Tobija u qallu: Ħuda kif għandi nagħtilek b'martek skont il-liġi u l-ordni li hemm miktuba fil-ktieb ta' Mosè. Żomma għalik u ħuda ant missierek qawwija u sħiħa. Alla ta' smewwiet iwassalkom bis-sliema. U sejjaħ lill-omma u qalilha biex iġġib karta. U kiteb il-kitba taż-żwieġ u hekk tgħilu b'martu skont l-ordni tal-liġi ta' Mosè. U minn dak il-ħin bdew jieklu u jixorbu. Rawel sejjaħ lil martu Edna u qalilha: Oħti, lest il-kamra l-oħra tal-irqat u daħħal fiha lil Sara. Edna marret u lestiet il-kamra kif qalilha u daħlet lil Sara fiha bid-dmugħ f'għajnejha minħabba fiha. Imbagħad ixxuttat id-dmugħ u qaltilha: Għamel il-qalb binti, sit is-smewwiet jagħtik ir-risq wara dan l-għali kollu tiegħek. Qawwi ibnek, qawwi qalbek binti. U ħarġet minn hemm. Meta l-oħrajn ħarġu u għalqu l-bib tal-kamra, Tobija għamel friex u qalilha: Oħti, ħanissru u nitolbu quddiem sidna li jagħmel ħnina magħna u jsalvana. Sara qamet u bdew jitolbu bil-ħnina salvazzjoni u jgħidu: Imbierek int u Alla ta' missirijietna u mbierek ismek għal dejjem ta' dejjem. Int għamilt lil Adam u tajtu b'martu lil Eva bħala għajnuna u appoġġ. U minnhom it-tnejn tnisslu l-bnedmin. U inti qed: Mhux sewwa li r-raġel jibqa' waħdu, ħanamlu għajnuna li tkun tixbħu. U issa jien lil din oħti ma nżewwiġtix għal passjoni tal-ġisem, imma fis-sewwa. Għamel ħnina miegħi u magħha ħanixjieħu flimkien. U qalu flimkien it-tnejn: Amen, Amen. U dak il-lejl raqdu. Il-kelma tal-mulej. Ħini kull min jibża mill-mulej. Ħini kull min jibża mill-mulej. Ħini kull min jibża mill-mulej. Kull min jimxi fit-triqat tiegħu. Mix-xogħol ta' jdejk inti tiekol. Ħini int u risqek tajjeb. Ngħidu flimkien: Ħini kull min jibża mill-mulej. Martek tkun bħal dilja għammiela fl-irkejjen ta' darek
u liedek bħal xitel taż-żebbuġ madwar il-mejda tiegħek. Ngħidu flimkien, ħieni kull min jibża mill-mulej. Ara kif ikun imbirek il-bniedem li jibża mill-mulej. Ibirkek il-mulej minn Sion. Jalla tara l-ġid ta' Ġerusalem tul ħajtek kollha. Ngħidu flimkien, ħieni kull min jibża mill-mulej. Is-Salvatur tagħna Ġesu Kristu eret il-mewt u dawwa lil-ħajja permezz tal-Evanġelju. Il-mulej magħkom. Ukoll. Arim l-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien wieħed mill-kittiba resaq fuq Ġesu u staqsih li ma wieħed fost il-kmandamenti kollha huwa l-ewwel. Ġesu wieġbu l-ewwel wieħed huwa dan. Isma' Iżrael, il-mulej Alla tagħna, mulej wieħed hu. U int għandek tħobb lil mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, b'moħħok kollu, bil-qawwa tiegħek kollha. U tieni hu dan. ħobb lil-għajrek bħalek innifsek. Ma hemmx kmandament ieħor akbar minn dawn. Qalu l-kittib sewwa qiegħed tgħid Mgħallem, għandek raġun tgħid li wieħed hemm u li ma hemmx ieħor ħliefu. Iva li tħobb lilu b'qalbek kollha, b'moħħok kollu, bil-qawwa tiegħek kollha. U tħobb lil-għajrek bħalek innifsek u aqwa minn kull sagrifiċċju tal-ħruq u mis-sagrifiċċji kollha. Ġesu meta rah kemm kien wieġeb bil-għaqal qallu m'intix il-bogħod mis-saltna ta' Alla. U ħadd ma kellu l-ħila jistaqsi iżjed. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju li tnatfu minnu biedna. Fid-dawl ta' dan il-Vanġelu għandi proposta konkreta għal kull wieħed waħda minna, nibda minn innifsi. Li kull meta nħarsu lejn kmandament, lejn liġi, lejn ubbidjenza li nirċievu għax aħna familja, hemm il-missier, u rridu nobdu ankella jitfarrak kollox. Nitolbu l-grazzja li l-ubbidjenza tagħna imma anke dak li nagħmlu ikun ġej mill-imħabba li hu l-aqwa kmandament. U Ġesu juża dawn iż-żewġ verbi, ħobb. Jużhom għal darbtej, ħobb lill-Alla, ħobb lill-għajrek. U jgħid m'hemmx kmandament akbar minn dawn. Imma l-verb mhux għamel xi ħaġa, imma ħobb. U l-mistoqsija dejjem tkun imma jiena b'dak li qed nagħmel, dak li qed ngħid, jista' jkolli 100,000 raġun. Dak li qed nagħmel, dak li qed naħseb. Hemm l-imħabba fih. Għax dak huwa l-ikbar u l-aqwa kriterju. U meta aħna nirċievu l-Ewkaristija qegħdin nirċievu qawwa spiritwali kbira l-ġisem u d-dem ta' Ġesu. Fatt ta' mħabba meta kif edna fil-bidu, il-Knisja tfakkarna f'dik l-espressjoni sabiħa mill-ktieb tal-Apokalissi l-aħħar ktieb tal-Bibja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tat-tieġ tal-ħaruf jew għall-ikla tal-ħaruf. Qed tgħidilna ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-imħabba. Aħna sfortunatament fit-traduzzjonijiet tal-lingwi moderni inżejna l-kelma tieġ għax l-Apokalissi jgħid l-ikla tat-tieġ tal-ħaruf, ikla ta' mħabba. Bħalma għamlu il-ħbib tagħna Sara u Tobija. Tikkommovini ħafna l-istedina ta' missiera li jgħidlu kul u ixrob. Għax xejdan għalmenu jekk se jmut ikun kielu xorob sew.
kulu ixrob, mbagħad naraw, kulu ixrob. Għax is-seba ta' qablek mietu. Allora għallu inti l-ewwel kulu ixrob. Almenu jgħidlek imut b'żaqqu mimlija almenu da. U naqra ferħan. U Tobija ta' bniedem għaraf li kien l-ewwel lejl raqat minn sa kulħadd jifhem li jixtiequ li jaqbel. Imma raqdu talbu u raqdu. U mbagħad ovvjament il-kumplament fidejn Alla wkoll. Imma hemm din it-talba sabiħa ta' dawn iż-żewġ miż-żewġin friski li jafdaw ħajjithom il-ħajja tal-imħabba tagħhom fidejn Alla. Fidejn Alla. U Tobija kien jaf li qed jirriskja ħajtu kemm tkun ħaġa sabiħa li l-arajjes tagħna jifhmu wkoll li meta tidħol għażwieġ tkun qed tirriskja ħajtek mhux għas toqtlok ta' jew toqtala inti waħda minnhom. Imma ġieri jew ma jiġix xabtitek b'xi rabja, imma inti qed tagħti ħajtek. Qed tagħti ħajtek, qed tirriskja kollox. U tajjeb allura titlob naqra lil Alla jgħinek. Imma din il-kelma kulu ixrob hija wkoll stedina sabiħa li għamlinna l-mulej meta naħsbu fl-Ewkaristija. Il-mulej ukoll qed jgħidilna. Ħejjejtilkom mejda tal-imħabba l-Ewkaristija. Battilkom stedina. Fl-antik tistieden li xi ħadd tat-tieġ u ma jmurx. Kien jinqala ġlied kbir bejn il-familji, illum wisq inqas għax jgħidulek frankajt rigal. Imma kienet tkun xi ħaġa kbira din li jistiednek xi ħadd u tinjora l-istedina. Llum forsi inqas ma mhux għal kollox. U l-mulej jgħidilna ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tat-tieġ tal-ħaruf. Se nirrispondu? Fid-dawl ta' din il-kelma talla l-ewwel li nixtieq nitlob ħafna l-arejjes tagħna biex jitlu għażwieġ bħala stedina l-imħabba u ma jibżgħux jagħtu ħajjithom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Inkomplu nitolbu għal Papa Franġisku li qiegħed l-isptar konvalescenti wara operazzjoni li damet 3 sigħat il-bieraħ biex il-mulej jagħtih saħħtu lura, jagħtih ħafna kalma. Is-sense of humor qiegħed hemm. It-tabib qallu meta se nagħmlu t-tielet waħda għall-operazzjoni, imma nitolbu wkoll li jkollu ħafna paċenzja u ħafna għer fuq dusija. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu biex aħna nilqgħu l-istedina li għamlinna l-mulej. Ejjew għall-ikla tat-tieġ ta' ibni. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Kulħadd jagħmel talba personali f'qalbu, nitolbu ħafna wkoll għal dawk kollha Father Stefan, il-kollegi tiegħu Jacob, il-qarrejja, it-tekniċi kollha li jagħmlu din it-trasmissjoni u jkomplu jagħmlu din trasmissjoni tal-Ewkaristija possibbli u hekk jasal ħafna faraġġ għand ħafna nies, għand ħafna persuni ma jistgħux jersqu lejn knejjes tagħna. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tberikna bil-barka tiegħek, bl-istedina qaddisa tiegħek u tippreparana biex nilqgħu id-don tal-Ewkaristija f'ħajjitna bħala don kbir ta' mħabba bi Kristu Sidna. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mulej aħna qegħdin niċċelebraw it-tifkira tas-salvazzjoni tagħna. Fiċ-ċokon tagħna nitolbu l-ħina tiegħek biex dan is-sagrament ta' tjubitek ikun għalina s-sinjal tal-għaqda tagħna flimkien u r-rabta ta' mħabba ta' bejnietna. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Li kif kien fuq il-mejda għall-ikla tal-aħħar mal-apostli tiegħu. Rid iħalli għal dejjem it-tifkira tal-mewt tiegħu għas-salvazzjoni tagħna. U offra ruħu lilek bħala l-ħaruf bla teba, offerta li inti l-qajta għat-tifħir sieħ tiegħek. Dan il-misteru meqjum intajjex l-uliedek bl-ikel li qaddishom biex il-ġens tal-bnedmin miġbur f'dinja waħda ikun imdawwal minn fidi waħda u tkun waħda ir-rabta li taqdu fl-imħabba. Aħna nersqu għal-mejda ta' dan is-sagramentek tal-għaġeb biex nitfawru bil-ħlewwa tal-grazzja tiegħek u nimbidlu fis-sura tal-bniedem tas-sema. Għalhekk il-ħlejjaq kollha fis-sema u fl-art jannulek b'qima kbira għanja ġdida. U aħna mal-qtejja kollha tal-anġli inxandru u ntennu bla jeda. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-għoli tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex nagħduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbu, kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu
kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna, Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li inti rid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi li xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Ikunu jiswew lilna li se nitqabnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan li ġisem d-dem qaddis tiegħek eħlisni meħtieġ ikollha minn kull ħasen. Żomni di dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalli ħarsinu l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf Alla. Danu li neħed nubit tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għatina l-grazzja mulej li tqarbina li għamilna tqaddisna biex bil-ġisem u d-dem ta' Kristu isseħfina l-kollox il-għaqda tal-aħwa fl-imħabba. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen.
Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejgħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Nixtieq li noffru dan ir-Rużarju għal żewġ intenzjonijiet partikolari. L-ewwel nett għaqdusija tiegħu il-Papa Franġisku biex il-mulejja tih saħħtu lura u nitolbu wkoll biex aħna l-insara nilqgħu l-istedina tal-mulej u nersqu lejn il-quddies tal-ħadd. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu tgħammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwieti tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli titint kif is-sema jgħidha fl-ard. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru l-minaħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fit-tieni misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu era minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwieti tqaddes ismek tiġi saltnatek,
ikolli titint kif is-sema jibda fl-ard. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfir minnu ħati għalina u la tdaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost il-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost il-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost il-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost il-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost il-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost il-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost il-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost il-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost il-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost il-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fit-tielet misteru minn tad-dawl meta s-sinu ta' Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indima. Missierna li inti bis-smewwiti tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikulli titint kif is-sema jibda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur ta' Ġesu Kristu ġie trasfigurat fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti bis-smewwiti tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikulli titint kif is-sema jibda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa.
Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Spiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw bil-ħames misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur ta' Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija b'tifkira tal-misteru tal-ħajt. Missierna li inti bis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt Slima għalik tagħna. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Spiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Slima għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slima għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna nibqu nolfqu f'dan il-wit ta' dmuħ. Eħmel avukata tagħna daw għallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wardana turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Tlob għalina Qaddisa Umm Alla. Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti bis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u l-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistgħu Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu il-qattal tagħna. Kristu il-qattal tagħna. Missier eternal. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbi. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta'ala. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om blateba. Itlob għalina. Om li tisħuq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-ħaġe. Itlob għalina. Om tal-pariri tajje. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħuq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tisħuq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-Qdussija. Itlob għalina. Tron tal-Er. Itlob għalina. Bidu tal-Ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Sant. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewkba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-mibniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apposti. Itlob għalina. Sultana tal-marti. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mlista minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftalla li tneħi n-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħi n-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħi n-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Lopalina qaddisom Malla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Nitol. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa ta' ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni. Inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażin u tnassis tad-demonju. Iraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li ġerrew fid-dinja t-telfin tal-erbieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik, ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnek, fik Marija qedet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għallanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe ta' Qalb Safja. Itlob għalina. San Sebastian Marti. Itlob għalina. San Turrocco. Itlob għalina. San Paul Missier. Itlob għalina. San Publio. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beato Nazio Falzone. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtilna tifkira tal-passjoni tiegħek,
Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk nħossu fina bla qiegħda la tripitinna l-fidwa tiegħek. Inti tarxu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.